L-ispiżjara tal-Gvern qed jimxu ma' numru ta' direttivi li ordnat il-UHM Voice of the Workers. Dan wara li l-ispiżjara membri tal-Union ippreżentaw lill-Gvern proposti, viżjoni li qed jiddiskrivu bħala waħda ċara biex il-professjoni tagħhom tkun konformi kif spjegata fil-liġi. Il-viżjoni tagħhom lill-Gvern l-ispiżjara ppreżentawha f'Ġunju tas-sena l-oħra, iżda s'issa l-Gvern ma tom l-ebda tip ta' rispons. Dan minħabba li jirriżulta li l-Gvern ma kellux nies bħiliet f'dan il-qasam biex jindirizzaw il-proposti tal-ispiżjara. Dan billi fil-proposti tagħhom huma mhux qed jitolbu sempliċiment żieda fis-salarju tagħhom, imma anke metodi ta' kif jistgħu huma bħala spiżjara jitħarġu biex ikunu speċjalizzati u bekk ikunu f'pożizzjoni aħjar biex jaqdu lill-pazjenti. Kelliem għal UHM Voice of the Workers spjega ma' Net News li dan kollu u diġà spjegat fil-liġi, però qatt ma daħal fis-seħħ. Għal ukoll il-Union flimkien ma' l-ispiżjara ma tistax tifhem kif il-Gvern f'temp ta' 7 xhur baqa' qatt ma ta' risposta. Intant, fis-stqarrija maħruġa mill-kelliem tal-Partit Nazzjonalista għas-Saħħa Stephen Spiteri ingħad kif il-morda reġgħu huma vittma tal-kwistjoni li ilha għaddejja bejn il-Gvern u l-ispiżjara tal-POIC fl-Isptar San Luqa. Il-Partit Nazzjonalista sostna li l-Gvern għadu ma sabx soluzzjoni konkreta mal-ispiżjara bil-konsegwenza li għexieren ta' pazjenti u qraba ta' persuni morda sabu l-bib magħluq meta marru biex iġeddu l-permessi għal-mediċini li għandhom bżonn. Il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista Stephen Spiteri qal li s-servizz ta' saħħa f'pajjiżna ma jistax jibqa' f'sitwazzjoni ta' inċertezza li qed toħloq diffikultajiet kbar lil dawk li l-aktar huma vulnerabbli. Tenna biex il-Gvern jirriżolvi l-kwistjoni mal-ispiżjara tal-POIC f'San Luqa b'mod prattiku u mill-aktar fis possibbli.